Wasalna għat-tieni programm f'dina s-sensiela li qed insejħula Ikabod il-glorja tal-Alla tbiedet u qed nitkellmu fuq kif nemmnu li f'dana iż-żmien li qegħdin fih żmien li għaddejja minn din il-pandemija ta' coronavirus tal-COVID-19 nemmnu bis-sħiħ li verament il-glorja tal-Alla tbiedet minn fuq din id-dinja. Alla riħa id-dinja għar-rieħa, Alla jidher li mxebba b'daka li d-dinja qed tagħmel, il-poplu tiegħu qiegħed jagħmel, u allura qed jitla' il-kulħadd tar-rieħu. U hawnhekk fejn għandna l-problema u rridu noqogħdu attenti li ejja ħalli verament inkunu ħaġa waħda mal-mulej, ejja ħalli verament inkunu nafu minnu Alla ta' din il-Bibja, mhux Alla li jipritka l-bniedem, ħalli naduraw l-Alla ta' din il-Bibja, inqimu lill-Alla ta' din il-Bibja, ħalli nkunu protetti. Illa li Alla dejjem qal jekk intom timxu fil-kmandamenti tiegħi, jekk tħarsu l-istatuti tiegħi, jekk tagħmlu l-preċetti tiegħi, jiena nfejjakom. U ħanitkellmu fuq din ta' jiena nfejjakom. Forsi mhux f'dan il-programm ta' warajh, imma ser nitkellmu fuq dal-affarijiet. Bħal metnilkom fl programm għandna ħafna xi ngħidu. Illa li hija stqarrija serja li qed nagħmel, illi qed ngħid isma' l-glorja tal-Alla telqet minn fuq din id-dinja. Bħalissa Alla jidher li warra bħarsu minn fuqna. Ma jfissirx li mhux qed iħares lejna, ifisser li telaqna biex min irid jagħmel dak li jrid jagħmel, mhux hekk irid jagħmel, u se narawhom dawn l-affarijiet bħalma diġà tkellimna fuqhom anke fl-ewwel programm. Imma biex niftaħ il-programm tiegħi, nixtieq ngħid ilha li x'nemmen dak li nemmen, u nemmen dak li nemmen bħalissa meta jiena naqra littra li Pawlu kiteb lir-Rumani jekk immorru fl-ewwel kapitlu li jiġi użat biex tiġi attakkata biss sezzjoni waħda ta' nies, soċjetà waħda ta' nies, mentri il-kapitlu ma jitkellimx biss fuq soċjetà waħda bħalma ħanaraw aktar il-qudiem, imma jitkellem fuq ħafna soċjetajiet differenti, ħafna ħażen differenti, mhux ħażen wieħed biss. U minħabba dan il-ħażen kollu li hawn bħalissa f'din id-dinja, jiena nemmen li Alla dawwar wiċċu, dawwar ħarstu, warrab il-glorja tiegħu fuq din id-dinja, u bħalissa niżla il-korla tagħna mis-sema, il-kollha tarla mis-sema niżla fuqna. Illa li x'nemmen hekk, illa li x'jekk marru miegħi fl-ittra li Pawlu kiteb lill-Rumani l-ewwel kapitlu, ħanaqra biss vers 18 issa. Il-għadab ta' Alla jidher mill-għoli tas-sema fuq kull ħażen u deni tal-bnedmin li jżommu s-sewwa imjassra bid-deni. Mela diġà qed naraw li l-għadab tal-Alla, ir-rabja tal-Alla, il-korla tal-Alla nieżla mis-sema. Illa għaliex hemm ħafna ħażen illi qed iżomm il-verità milli toħroġ. U dawn huma l-affarijiet illi ser nitkellmu fuqhom f'dana il-programm, pereżempju, x'qed jgħid hawnhekk? Qed jgħid għaliex dak li jista' jingħara f'Alla jidher qudiemhom għax Alla urjulhom. Allura x'qed naraw? Qed naraw illi n-nies jafuha il-verità. Dak li Alla kellu jarraf għarrafulna permezz ta' liġi tiegħu, tal-istruzzjonijiet tiegħu, nafu x'inhu tajjeb, nafu x'inhu ħażin, id-dinja qed tagħżel dak li huwa ħażin. U għaldaqstant allura il-glorja tal-Alla issa telqet minn fuq din id-dinja u niżla ir-rabja tiegħu fostna. Issib nies illi għal skopijiet tagħhom. U mhux qed nitkellem biss għal pjaċiri sesswali bħalma jitkellem dana il-kapitlu, imma issib nies illi għal skopijiet tagħhom biex ikunu jistgħu jistanew huma, biex ikunu jistgħu jidhru sbieħ huma, jippritkaw dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla. Pereżempju meta nisimgħu predikaturi rajja spiritwali jgħidu, speċjalment ġejjin mill-Amerika, jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi ta' Alla. U din hija xi ħaġa li l-Alla tweġġew, xi ħaġa li l-Alla qed tirrabjah. Meta Alla tagħna sett ta' istruzzjonijiet biex nimxu magħhom, u aħna qed ngħidu isma' aħna maħniex taħthom dan lill-Alla jirrabjah. U din hija raġuni oħra illa li qed naraw dan l-għadab ta' Alla nieżel fuqna mis-sema bħalma qed jgħid hawnhekk l-Apostlu. Fil-fatt hemm tiltaqa' ma' ħafna nies. Jiena nitkellem ma' nies u
norjom il-verità minn dak li hemm miktub u xi tkun ir-risposta ta' ħafna minnhom kemm u kemm ma' sħabi ta' Malta Messjanika jgħidu lek leħi għax ir-raj spirituali tagħna mhux hekk jgħidilna. U hawnhekk ma nistax ma nsemmix vers illi ma qrajniex fl-ewwel programm meta konna qed naqraw il-parti mill-Vanġelu ta' Ġwanni ħanerġa' nirreferi għalih. Ġwanni 12 35 sa 42 rajna sa 42. Ma importax, ħanerġa' naqrawhom, imma din darba se naqraw l-aħħar vers ukoll, vers 43. Għallilhom Jexua, ftit ieħor baqalu magħkom id-dawl, mela jaqpaw mixja sakemm għandkom id-dawl, biex id-dlam ma jilħaqkomx. Min jimxi fid-dlam ma jafx fejn hu sejjer, sakemm għandkom id-dawl emmnu fid-dawl biex tkunu wlied id-dawl. Wara li qalilhom dan, Jexua telaq u nħeba minnhom. U kien għamel ħafna sinjali qudiemhom u madankollu baqgħu ma jemmnux fih. Biex hekk iseħħ il-kelma tal-profeta Iżajja li qal: Mulej, min hemmen l-aħbar tagħna? U driħ il-mulej lil min intwera. Kien għalhekk li ma setgħux jemmnu, għax kif qal ukoll Iżajja huwa ilhom għajnejhom u ebsilhom qalbhom li ma jmorrux jaraw bajnejhom u jifhmu b'qalbhom u jduru lejja u jien infejjaqhom. Dan qalu Iżajja għax ra l-glorja tiegħu u tkellem fuqhom. Imma madankollu ħafna mill-kapijiet emmnu fih ukoll. Iżda minħabba l-Fariżej dan ma stqarrewx biex ma jitkeċċewx il-barra mis-sinagoga. Vers 43 ma semmejniex fl-ewwel programm, għalihom kienet aktar għażiża l-glorja tal-bnedmin mill-glorja ta' Alla. U dak li qed jiġri bħalissa. Ħafna nies li qed jisimgħu talim fals, talim qarrieq, jaċċettaw dak it-talim qarrieq ġej mill-bniedem u qed iwarbu l-glorja tal-Alla. U għalhekk Alla huwa nkorlat, għalhekk Alla huwa rrabjat, għalhekk qed naraw l-għada b'Alla jidher mill-għoli tas-sema nieżel fuqna. Għalhekk il-glorja tal-Alla tbedet minn din id-dinja. Fuq hekk jitkellem Rumani kapitlu 1, jitkellem fuq il-korla tal-Alla minħabba nies bħal dawn. Għaliex Alla huwa inkorlat? Alla huwa inkorlat, Alla huwa irrabjat għaliex in-nies li suppost qed iwasslu il-messaġġ, il-verità qegħdin fil-fatt jaħbuha. Għaliex għax hekk jaqbel lilhom. Qegħdin jaħbu l-fatt li hemm set ta' istruzzjonijiet li aħna rridu nimxu magħhom, aħna rridu nżommu s-sibt qaddis, aħna rridu noqogħdu attenti li ma niklux l-aħħam maħmudx li Alla qal mur xikel għalikom. Aħna għadna suppost niċċelebraw is-seba' festi tal-mulej. Imma x'qed jagħmel id-dinja u meta qed ngħid x'qed tagħmel id-dinja immexxija anke minn rajja spiritwali li kif qed ngħid qed iwasslu messaġġ kontra il-verità. X'qed tagħmel id-dinja? Id-dinja prattikalment niddubita li ġurnata li iżżomm qaddisa fil-verità għalkemm hawn min iżomm bħal-Musulmani jżommu l-ġimgħa, il-Kristjani jżommu l-Ħadd, meta fil-kelma tal-Alla fil-kmandament, ir-raba' kmandament fil-fatt jgħid ftakar biex iżomm is-sibt qaddis. Naraw ukoll dinja tikol laħam li huwa maħmux bħalma semmejna ħafna drabi, pereżempju hawn Malta l-ċina tagħna bbażata fuq dak kollu li Alla qalilna tiklux għax mhux ikel għalikom. Dak kollu li Alla qalilna dak huwa laħam maħmux mhux tejb għalikom aħna nikluh. Min-naħa l-oħra bħalma nsemmu dejjem fil-programmi tagħna knejjes evanġeliċi u anke l-Knisja Rumana Kattolika warbu s-seba' festi ta' Alla il-Missier li għalilna li għandna naqgħu niċċelebrawhom minn ġenerazzjoni għall-oħra għal dejjem u minflok daħħalna l-Miliet u daħħalna l-Easter u daħħalna San Valentinu u daħħalna Halloween party b'isem differenti biex ta' parsi maħniex parti mid-dinja. Dawn huma l-affarijiet li Alla huwa inkorlat għalihom, dawn huma l-affarijiet li Alla dejquh. Xi ħaġa li nsibu fil-Minister żball f'Iżajja fejn jgħid isma' il-festi tagħkom dejquni, nobodhom. Għaliex għax Alla l-festi tiegħu ridna ninżommu. Dawn huma kollha affarijiet
illi qed jirrabjaw lil Alla u li permezz ta' hekk x'qed insibu? Qed insibu issa li il-glorja tal-Alla tbedet minn fuq din id-dinja u qed nesperjenzaw għalkemm naqra ħafifa li hija fl-opinjoni tiegħi qed nesperjenzaw il-korla tal-Alla. Alla biss jaf ser jiġri aktar il-qudiem għalkemm aħna għandna kif tar-rivelazzjoni. Għalhekk jismu rivelazzjoni għax Alla qed jirrelevanna minn qabel għax Alla jaf it-tmiem mill-bidu u qed jgħidilna isma' da ser jiġri, mela nafu x'ser jiġri. U għalhekk qed ngħidu dan huwa xi ħaġa ħafifa ħdej dak li hemm miktub fil-ktieb tar-rivelazzjoni li għad irid iseħħ. Imma x'jiġri meta tinżel il-korla tal-Alla, meta tinżel il-korla tal-Alla fuqna naraw 5 tipi differenti fil-kelma tal-Alla, naraw 5 tipi differenti għal qasina 6-5 forsi intom issibu aktar, imma daw huma li ntqajt magħhom jien 5 tipi ta' korla differenti li Alla iwaddab fuqna. U ħanibdew naraw x'inhuma daw il-5 varjazzjoni ta' rabja ta' Alla. U naraw l-ewwel waħda hija dik li tissejjaħ ir-rabja eterna. Naqraw fil-ktieb ta' rivelazzjoni illi dawk li jażlu jgħixu ħajja ta' dnub, dawk li jażlu li joqogħdu l-bogħod minn dak li qed jgħid Alla u ma jaċċettawx l-istruzzjonijiet tiegħu, ser jgħaddu għat-tieni mewta, jiġifieri jintefgħu fl-ixmara tan-nar. U dak huwa dak li nsejħulu rabja eterna. M'hemmx maħfra għal dak li inti għamilt f'ħajtek, għal mod kif għext, għal fatt li ma ċċettajtx il-Alla u allura ma għażilx li timxi mal-istruzzjonijiet tiegħu u qed titwaddab fl-ixmara tan-nar. Dik hija rabja eterna ma tispiċċa qatt. Intfajt fiha u m'għandekx ċans terġa' tiġi lura minn dik ir-rabja. It-tieni rabja, t-tieni korla li nsibu ta' Alla fuq din id-dinja huwa dak li nsejħula bl-Ingliż eschatological. Jiġifieri ir-rabja ta' l-aħħar żminijiet u dan bħalma diġà minna enfasi għalih. Insibuh fil-ktieb tar-rivelazzjoni jekk inti tkun taf x'ser jiġri fl-aħħar żminijiet għax Alla huwa irrabjat aqra l-ktieb tar-rivelazzjoni kollu u tkun taf il-kastigi li d-dinja trid tgħaddi minnhom. Kastigi li fl-opinjoni tiegħi diġà qed nesperjenzaw, ilna nesperjenzawhom, imma iridu jeskalaw, iridu issa jieħdu forma globali ħafna aktar milli s'issa rajna. Bħalma għedtilkom diġà fil-programm ieħor, Alla ma jgħix fil-ħin, Alla jgħix barra il-ħin m'għandux alloġġ, dak li ħajsaħħada diġà saħħ il-bira ħal Alla diġà raħ. U m'għandux għaġla. Anzi qed itina ċans, qed jurina s-sinjali ta' kollu li qed naraw jiġri madwarna ħansemmuhom dalwaqt nitkellmu fuq x'qed jiġri madwarna huma sinjali li Alla qed itina. Imma id-dinja qiegħda tisma'. Jew kellha naqbgħu nwebsu rasna u nsabtu saqajna. Fil-fatt hekk ser jiġri u għaliex il-kelma tgħidilna u għalhekk se jiżdiedu ħafna aktar daw il-kastigi. Ngħaddu għat-tielet korla. It-tielet korla li hija rifletta bħalma qed ngħidu fil-fatt fil-diżastri naturali. Alla jibgħat diżastri naturali biex jiġbed l-attenzjoni tal-poplu. Imma il-poplu qiegħed jisma'. Jaf id-dinja taf li ċertu kastigi iseħħu wara ċertu avvenimenti, pereżempju il-COVID-19 coronavirus meta feċ barra miċ-Ċina, feċ barra miċ-Ċina wara jumej tlieta wara li l-President Amerikan iddikjara li għandu ftehim ta' paċi, kellu pjan, anzi pjan għal ftehim ta' paċi fil-Lvant Nofsani. Għandu pjan kif ser jaqsam Ġerusalem bej il-poplu tal-Alla u l-Musulmani. Xi ħaġa li Alla ma jridx, xi ħaġa li Alla jaborri, Alla qal isma' Ġerusalem hija tal-poplu tiegħi, dik tajta lill-poplu tiegħi u ħadd m'għandu dritt jaqsam Ġerusalem. U r-riżultat ta' hekk jiena nemmen rajna dina il-COVID-19 coronavirus tfeċ. Ma dak diġà semmejnihom fi programmi oħra morru u simgħu dak il-programmi. Imma qed naraw pereżempju arar mad-dinja kollha, naraw nirien ta' foresti
ħafna foresti kbar jinqerdu, ċertu pajjiżi naraw nixfa kbira, nies imutu bil-ġuħ u bil-għaġġ. Il-ġradi li bħalissa pereżempju qed narawhom ġewwa l-Afrika jerġgħu ifeġġu. Terremoti ma kullimkien isaħħu. Tgħid li ma dal-affarijiet mhux minn dejjem iva imma qegħdin jiskalaw għaliex għax il-kollha Alla qed tiżdied. Alla qed itina dan is-sinjali, qed jara li maħniex qed nisimgħuh, maħniex nagħti kasu u qed iżidhom biex forsi jiġbdilna l-attenzjoni. Qegħdin nagħtu attenzjoni għal dak li Alla qed itina ma naħsibx. Għax li kieku qed nagħtu attenzjoni għal dak li Alla qiegħed jgħidilna kieku jiena nemmen fl-opinjoni tiegħi illi dal-affarijiet m'għandhomx għalfejn jiżdiedu. Naddu għal raba' konsegwenza ta' rabja. Ir-raba' konsegwenza ta' rabja hija dak li insibuh fil-Bibja bħala li tiżra taħsad. ċertu ħajja ta' nies kif jgħixu ċertu nies jgħixu ċertu tip ta' ħajja li riżultat ta' hekk iġibu mar fuqhom. Huwa allura din huwa konsegwenza tal-kollha Alla. Jekk inti titteqpa' tgħix dik it-tip ta' ħajja, għalhekk qedtilkom Rumani kapitlu 1 jintużaw ħafna minħabba stil ta' ħajja waħda, minħabba soċjetà ta' poplu li iktar il-qudiem anke ħanitkellmu fuqu. Imma mhux hekk biss. Meta l-Apostlu Pawlu qed jgħidilna li Alla jerħi lil ħażin għar-rieħu, mhux qed jitkellem biss fuq soċjetà waħda ta' poplu. Qed jitkellem fuq minnu sakranazz, fuq minnu iddrogat u jrid jeqpa' jgħix dik il-ħajja. Alla qed jgħidu isma' inti titteqpa' tgħix hekk. Pajxek, bil-konsekwenzi li ser iġġib fuqek. U dik hija r-raba' konsegwenza. U mbagħad hemm il-ħames konsegwenza dak li huwa l-abbandun ta' Alla. Alla jidher li bħalissa abbanduna d-dinja, dik hija l-kelma. Meta ngħidu l-glorja tbed, il-glorja ta' Alla tbedet mid-dinja, Alla abbanduna d-dinja. Bħalissa Alla qed jgħidilna titu tgħixu hekk, għejxu hekk. Hekk iddeċidejtu, għamlu hekk, imma naraw x'qed jagħmel ukoll Alla meta qed jarana ngħixu nażlu ngħixu mingħajru fil-fatt. Bħalma qedtilkom neħħejnieh mill-iskejjel, neħħejnieh minn ġo t-talb, neħħejnieh minn ġo l-liġijiet tal-pajjiż tagħna. Warrabna l-Alla f'kollox. Anki għal min jgħid li jemmen Balla warrab l-istruzzjonijiet tiegħu għal daqstant jekk inti twarrab l-istruzzjonijiet tiegħu jisek warrab till-Alla x'inti ma tistax għandek Alla li m'għandux liġi. Jekk inti qed tgħix fis-saltna tal-Alla, is-saltna tal-Alla fiha liġi u ma dik il-liġi tittimxi. Jekk inti tgħid li m'hemmx dik il-liġi, allura inti wieħed minn dawk illi qed iġġib l-abbandun fuq tal-Alla fuq din id-dinja. U dan huwa dak li jitkellem fuq kif qedtilkom dan il-kapitlu. Il-kapitlu wieħed tal-Ittra tar-Rumani. Meta Alla jitlaq jabbanduna d-dinja għaliex għax dak li qed jiġri mhuwiex kif għalilna biex nagħmluhu. Hemm studju interessanti, studju kbar ħbib tiegħi meta nkunu nafu minnu il-poplu tal-Ingilterra, minnu l-poplu Amerikan, minnu l-poplu Kanadiż, minnu l-poplu Awstraljan. Meta naraw min huma daw il-popli, nistudjaw, u meta naraw li daw il-popli kollha huma f'dar il-poplu Iżraelit li kien ġie mferrex mad-dinja kollha, allura jekk huwa f'dar tal-poplu Iżraelit, f'dak il-każ allura huwa f'dar tal-poplu tal-Alla. Imma meta naraw daw il-pajjiżi qed jiġu kontra Alla. Bil-fors Alla jabbanduna id-dinja, meta qed jaraw l-poplu tiegħu ma jridx jaf bih. Bil-fors li Alla hekk jagħmel u dak li qed naraw. Qed naraw l-Alla jitlaq id-dinja għar-riħa. Ħafna forsi bħal se qed jgħiduli qiegħed taġġibha, qiegħed tesaġera. Jiena dejjem ngħid isma' qed nitkellem fuq dak li hemm fil-Bibja. Biss biex nibda nagħmel naqa' sustanza għal dak li ngħid, ejja ħanaddu għal skritturi li issostnu dak li qegħdin ngħidu. Għaliex ħafna jaħsbu li Alla qiegħed magħhom. Għaliex għax pereżempju jgħidu li huma Kristjani, jiena Kristjan ma ħajġili xejn. Ejja ħanaraw xtejt pereżempju l-istorja ta'
l-imħalfin, fil-ktieb tal-imħalfin nitlobkom tmorru miegħi. Ktieb tal-imħalfin kapitlu 16 minn versi ħanaqraw 18 sa 21. Hawnhekk ħa nitkellmu fuq Superman oriġinali fil-fatt, ħa nitkellmu fuq Samsun. U imħalfin 16 versi 18 sa 21 jaqrek. Malli ntnebħet li fetaħ qalbu magħha għal kollox, Dalajla bagħtet issejjaħ lill-Filistin u tgħidilhom: Itilgħu, għax din id-darba fetaħ qalbu għal kollox. U telgħu għandha l-kapit tal-Filistin u ġiebu l-flus magħhom. U raqditu fuq il-kub teja u sejħet raġel u dan qarwiżlu s-seba' nokliet ta' rasu. U beda jitmantal sakemm marritlu saħħtu minn fuqu. U għajtet: il-Filistin fuqek Samsun. Dan stembaħ min-nas u qal: noħroġ bħal dari u neħles. Ma kienx jaf li l-mulej warrab minnu. U qabduh il-Filistin u qalawlu għajnejh u niżluh Gaza u rabtuh bil-nisel tal-bronz u għalquh idawwar il-midħna fil-ħabs. Prattikalment dawk xogħol li normalment kien jagħmlu il-bal jew il-barin. Imma x'qed naraw vers 20. Vers 20 jgħidilna ma kienx jaf li l-mulej kien warrab minnu. Jiġifieri Alla jista' jitlaq individwu. Jekk Alla tisejjaħlek biex inti timxi warajh, timxi wara l-istruzzjoni tiegħu. Jekk inti titteqpa ma tagħtix kasu, titteqpa tgħix ħajja ta' dnub, titteqpa tgħid li m'intix taħt il-liġi u allura tgħix il-ħajja kif taħseb li inti hija tajba, Alla jgħidlek qed tittamel ħanħallik u jwarrab minn fuqek. Bil-konsegwenza li dik it-tip ta' ħajja li issa inti qiegħed tgħix sar iġib fuqek mart, ħaġġib fuqek il-kastik, il-korla tal-laħ ta' fuqek. Dan huwa wieħed mill-konsegwenzi li semmejna li tiżra taħsad. Imma qed naraw li kif bħala individwu Alla jista' iwarrab minn fuqna. Issa ejja ħanaraw kif Alla iwarrab ukoll mhux biss minn fuq individwu imma anke minn fuq popolin sħiħ. U neqpaw fil-ktieb ta' l-imħalfin u nitlobkom tmorru din id-darba kapitlu 10. Kapitlu 10 tal-ktieb ta' imħalfin fejn ħammorru versi 13 sa 14 u imħalfin 13 sa 14 jaqra hekk. U meta għajtuli ma salvajtomx jien minn taħt id-dejhom. Imma intom ħallejtuni u mortu taduraw Allat oħra, għalhekk ma salvajtkomx aktar, morru u sejħu lill-allat li intom għażiltu. U jissalvawkom huma fi żmien il-għem tagħkom. X'qed jgħid Alla? Qed jgħid jiena provajt kemm il-darba insejħilkom lura għalhekk qedtilkom tridu tkunu tafu minnu l-poplu Ingliż, minnu l-poplu Amerikan, minnu l-poplu Kanadiż, minnu l-poplu Awstraljan. Meta nkunu nafu minnu ma daw in-nies nibdew nifhmu Alla x'qed jgħid. Xbajt insejħilkom biex tiġu lura u tkunu parti minn Iżrael, il-familja tagħkom. Ma tridux tisimgħu morru issa tolbu lill-Alla tagħkom dak li qed jgħid hawn, morru tolbu l-istatwi li intom tagħmlu tal-injam u tiksuhom bil-ġebel. Bid-deb u l-fidda. Morru issa itolbu l-allat tagħkom, l-allat li jipprovdulkom il-flus. Għax għal ħafna l-flus huma Alla. Dak li qed jgħid Alla hawnhekk. Morru sejħu lill-allat li intom għażiltu u jsalvakom huma fi żmien il-għem tagħkom. Tal-biżgħux. Tal-biża' meta tirrealizza li dak id-diskors Alla qed jgħidu anke illum. Alla qed jgħid l-istess ħaġa llum lil din id-dinja. Ejja ħanaraw x'jgħid il-ktieb tal-Proverbju. Morru fl-ewwel Proverbju għax hawnhekk hawn xi ħaġa interessanti ħafna għalhekk qedtilkom għalkemm Alla bħalissa jidher li dawwar ħarsu minn fuq id-dinja ma jfissirx li mhux qed iħares lejna. U jekk immorru fil-ktieb tal-Proverbju nitlobkom tmorru fl-ewwel Proverbju u ħanaqraw versi 24 sa 31. Prattikalment ġiet minn Tifrus
li huma interessanti ħalli nkunu nafu x'qiegħed jiġri madwarna tajjeb u law Proverbju 1 versi 24 sa 31 jaqraw hekk. Talli sejjaħtilkom u intom ma ridtux tisimgħu meddejt idejja lejkom. U ħadd ma ta' każ talli warrabtu fil-ġenb kull parir tiegħi u xejn ma rridtu t-twiddib tiegħi jien ukoll nitħaq għal-ħsara tagħkom. Nitħaq bikom meta jaqbadkom il-biża'. Meta jaqa' fuqkom bħal tempesta l-biża' u bħal rifnu tiġi fuqkom il-ħsara, meta lem u dwejja jaħkmukom, imbagħad issejħuli imma jien ma nweġibkomx. Ifittxuni imma ma jsibunix għax huma t-tagħlim joboduh u l-biża' tal-mulej ma jridux għax il-parir tiegħi ma laqgħuhomx u maqdru twiddib kollu tiegħi. Mela ħajjiklu frott emilhom u jiġbaw bl-emel tagħhom. L-ebbusija ta' moħħhom nieqes toqtolhom u l-bruda tal-boloħ teqridhom. Diġà nafu aħna l-istalmissa jgħid li min jgħid li m'hemmx Alla huwa jiblaħ u dak li qed jgħid Allaw ma tidux temnu fija, ma tidux timxu warajja, ma tidux temnu li hemm Alla intom boloħ u l-bluqa tagħkom ħatoqtolkom. L-ebbusija ta' moħħkom, il-fatt li ħateqpa' tgħid jiena m'iniex taħt il-liġi ħatasal biex tinżel il-kollha Alla fuqek u toqtlok. Imma x'qed jgħid Allaw? Alla bħalissa dawwar wiċċu minn fuq id-dinja u r-rabja tiegħu nieżla fuq din id-dinja qed naraw l-effett ta' dan għall-COVID-19 coronavirus, kulħadd imwerwer ġodar, kulħadd imbeżża li ma tmurx taqbdu u x'qed jagħmel Alla? Għalilna meta tibdu tibżgħu nibda nitħaq bikom jien. U dan għadu biss il-bidu, dan huwa biss xi ħaġa żgħira. Kemm ser jitħaq aktar meta ħajra l-affarijiet il-kbar ġejjin, meta jiġu l-affarijiet il-kbar u l-poplu ħajkun imwerwer. Kemm ser jitħaq aktar Alla? Iwa ħbib tiegħi jitħaq bina. Qed jgħid, tara intom ma tidux tafu bija, issa min se jaqbes għalikom. Morru tolbu l-Alla tagħkom, morru tolbu l-istat u għandkom ġol knejjes tal-injam miksin bid-deb u l-fidda. Marru għadu għamlulhom il-koruni fuq rashom u libsuhom iċ-ċriket, marru għadu għamlulhom il-bukketti tal-fjuri. Mhux se jsalvawkom. Jekk irridu nsalvaw minn dina s-sitwazzjoni, jekk irridu li Alla jipproteġina waqt li qed jikkastiga d-dinja, rridu nduru lejn Alla ta' din il-Bibja. U mhux lejn Alla ta' xi knisja ta' Ruma jew xi knisja mill-Amerika. Huwa biss Alla ta' din il-Bibja li jagħti il-protezzjoni tiegħu ħbib tiegħi. Naf, qedtilkom huwa suġġett qiebes, huwa suġġett tqil. Nafu kif fil-ktib tar-Romani diġà qrajna aħna, fil-ktib tar-Romani meta ħankomplu naqraw iktar il-qudiem issa ħanaraw kif Alla qed jgħid isma' dal-poplu jrid jgħix fil-ħażen, ħallihom ħajgħixu fil-ħażen. Itlaqhom mhux hekk iridu, ħallihom ħajamlu hekk. Xi ħaġa illi qara wkoll għall-liben il-kbir tiegħu. Min hu l-liben il-kbir tiegħu? Efraim. U jekk intom taraw x'jgħid il-profeta Ħosea, inħeġġiġkom ħbib tiegħi ta' bis-serjetà minn qalbi nixtieq li tibdew taqraw daw il-kotba għaliex daw profeti li għandhom ħafna talib li ma tisimgħux fil-Knisja, għaliex għax il-moment li jibdu jgħallmukom xejn il-profeti tirrealizzaw il-verità. Għaliex għax il-profeti dejjem qalu isma' u għamlu d-dnub u duru biex timxu mal-liġi tal-Alla. L-istess liġi li l-istess rajja spirituali jgħidu l-madnix taħta. Imma jina nħeġġiġkom. Tamlux bħazzu jemmen. Tibsux dak l-għamat li jurikom biex ċem qoddimkom. Studjaw, imirħu. Tatux kasa xaw min jgħid li meta tistudja ġib il-erda fuqek. Mhux veru xejn meta tistudja tiftaħ moħħok u Alla jwaslek għal-verità. Araw x'jgħid Ħosea, kapitlu 4 vers 17. Efraim issieħeb mal-Allat, hekk ilu waħdu. Taf min hu Efraim ħbib tiegħi. Tafu li Alla meta qed jitkellem fuq Efraim qed jitkellem fuq l-Ingilterra, fuq l-Amerika, fuq il-Kanada, fuq l-Awstralja. Fuq daw il-pajjiżi u pajjiżi oħra mhux daw biss, ma dan huwa il-fdan ta' Efraim.
Alla qed jitkellem, Alla qed jgħid, irridu jmorru jadoraw Alla toħra, irridu jmorru jadoraw Alla tal-injam miksija bid-deb u l-fedda, ħallihom waħedhom, ħallihom ħamlu hekk. Ġifieri, Alla naħħajbeħ minn fuqhom issa. Issa m'hemmx aktar protezzjoni fuq dawn il-popli. U għalhekk qed ngħidu, għalhekk jiena ngħid isma' jiena nemmen li bħalissa Alla huwa rrabjat u allura l-glorja tiegħu tbedet minn fuq din id-dinja. Għaddej minn żmien ikra ħafna, għaddej minn żmien diffiċli ħafna. Qed naraw nies jibżaw joħorġu ma jmurux ilaqtu dan il-COVID-19 coronavirus. U Alla jitħaq bina. Tidinna mhux intom ma tidux tagħtu kasi, kieku tagħtu kasi jien nipproteġikom. Ħa narawhom daw huma kollha skritturi li insibu f'dan it-talim li għandna għalikom. Allum ħbib tiegħi ħar nifqgħu naħseb li allum tajtkom tarif biżejjed, tajtkom skritturi biżejjed, tajtkom fuq x'taħsbu biżejjed u nispera li meta tisimgħu dan it-talim jifqu u meditaw. Kunu għafu l-verità, ħbib tiegħi, għax il-verità teħbiskom. U x'inhi l-verità? Il-verità hija il-kelma talla. U fejn sibu il-kelma talla? Il-kelma talla hija l-istruzzjoni tiegħu. X'inhi l-aħbar it-tajba? L-aħbar it-tajba li kien jirreferi għaliha Jexua, l-aħbar it-tajba li kienu jirreferu għaliha l-apostli hija dik li hemm miktub fit-Torah. L-istruzzjoni talla dik hija l-aħbar it-tajba. Għaliex għax x'inhi l-aħbar it-tajba? Bħalma dejjem ednilkom u dejjem ngħidilkom, jekk intom tagħmlu l-kmandamenti tiegħi, tħallsu l-proċetti tiegħi, tħallsu l-festi tiegħi, timxu mal-istruzzjonijiet tiegħi, jien infejjaqkom. Dik hija l-aħbar it-tajba. Jekk inti ma tiġix timxi mal-istruzzjonijiet talla, tiġix imbagħad tikbi u tnewwaħ il għaliex ġralek xi ħaġa, għaliex imrat, għaliex il-kollha talla niżlet fuqek. Alla wissina għal darba 2-3 mid darba u wiqu fuqhom. Ma nafx kemm il-darba Alla jirrepeti din it-twissija f'din il-kelma. Meta ħajisma' l-poplu tiegħu? Imma x'il-poplu tiegħu mhux qed jisma' Alla x'għandu xi jgħid ma jridx qed ikassalna, il-konsegwenza hija li qed nesperjenzaw din il-kollha ta' Alla, din ir-rabja ta' Alla. Allum ħaniqafaw ħbib tiegħi bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insemmilkom.